Hija turija ta' għaqda u hija wkoll turija ta' prattiċità għaliex in-negozjati saru fuq medda ferm itwal u llum kien ċar li ġejna hawnhekk mhux biex ninnegozjaw ma ġejna hawnhekk biex nikkonkludu. U il-punt fil-fema tiegħi wriet u wera s-serjetà tan-negozjaturi min-naħa tal-Kummissjoni Ewropea u tar-rieda min-naħa tas-27 pajjiż kollha kemm huma. M'hemm l-ebda lok ta' ċelebrazzjoni llum mhix ġurnata sabiħa l-Unjoni Ewropea, mhix ġurnata sabiħa fil-fema tiegħi għar-Renju Unit, ma dak iddeċidih il-poplu tar-Renju Unit, mhux ġurnata sabiħa lanqas għal Malta. Għax minkejja li anke b'riżultat ta' Brexit qed jiġi investiment, bla dubju ta' xejn mhux ħanitilfu xejn mir-relazzjoni li għandna b'mod bilaterali u mal-ftehim li għandna mar-Renju Unit li minnhom jgawdu l-pazjenti tagħna, l-istudenti tagħna, l-ċittadini li nemmen illi huma protetti b'dan il-ftehim u b'ftehimijiet oħra li jista' jkun hemm fi żmien illi ġej, madwar il-mejda ħanitilfu alleat illi matul iż-żmien kemm Malta ilha fl-Unjoni Ewropea dejjem konna fuq l-istess paġna biex ngħidu hekk f'ħafna affarijiet, speċjalment fin-naħa finanzjarja u n-naħa ekonomika. Dan jfisser ukoll li rridu naqtfu iktar għar-rasna mhux aħna biss imma numru ta' pajjiżi oħra li ħarsu lejn linja taħsib pjuttost miftuħa, pjuttost liberali f'dak li għandu x'jaqsam ma' ambizzjoni kummerċjali, ma' ambizzjoni ta' kemm għandu jkun hemm mhux burokrazija imma li nħallu n-negozju jaħdem, imma hija parti minn sfida ġdida li aħna preparati għalija.